L-għada tal-preżentazzjoni tal-budget u wara li ħarġu reazzjonijiet tal-imsieħba soċjali u tal-pubbliku ġenerali, il-Prim Ministru Joseph Muscat, id-Deputat Prim Ministru Louis Grech u l-Ministru għall-Finanzi Edward Cicluna esprimew is-sodisfazzjon għal mod kif il-pubbliku laqa l-budget għall-2016. Mill-familji u n-negozji minn dak li stajna naraw u nisimgħu minn nies li tkellimna magħhom, ma' nies li kkuntattjawna, reazzjonijiet fis-social media naħseb illi kienet an overwhelming positive reaction illi ta' dan aħna kuntenti ħafna. Il-Prim Ministru Joseph Muscat fakkar kif dan il-budget kien riżultat ta' konsultazzjoni wiesa mal-imsieħba soċjali fejn il-Gvern sema u ħaf konsiderazzjoni il-proposti tagħhom. Bl-istess mod, saħaq il-Prim Ministru, il-Gvern se jkun qed jilqa' l-kritika kostruttiva tagħhom. Joseph Muscat sostna li dan huwa t-tielet budget infassal fuq il-kunċett li jitħalla iktar flus fil-but tal-familji, fosthom permezz tar-roħs fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma u tal-prezzijiet tal-fuels. Iżda sostna wkoll li l-aħjar mod kif tiġġieled il-faqar huwa bix-xogħol u bl-edukazzjoni. U għalhekk il-Gvern dejjem iffoka mhux biss biex iħajjar iktar nies jidħlu fid-dinja tax-xogħol jew ikomplu jitħarġu, iżda li joħloq opportunitajiet ġodda ta' studju u jgħin il-privat joħloq iktar postijiet tax-xogħol. Minkejja dan il-budget xorta inkluda numru ta' miżuri li jindirizzaw il-faqar b'mod dirett, fosthom it-tiġdid tal-in-work benefit, iż-żieda fil-pensjonijiet u tnaqqis fl-income tax ta' persuni bidħul baxx jew medju. Id-Deputat Prim Ministru Louis Grech saħaq li issa l-istrateġija tal-Gvern għal pajjiżna qed tinftiem mill-pubbliku. Sostna li l-ewwel pass kien li jissaħħu l-pedamenti tal-ekonomija u issa li għandna ekonomija b'saħħitha kien possibbli li l-Gvern issaħħaħ il-bażi soċjali kif għamel fl-aħħar żewġ budgets fejn qed ikunu indirizzati l-inugwaljanzi. Dwar il-kritika tal-oppożizzjoni li dan il-budget kien wieħed li taf ftit lin-nies, kemm il-Prim Ministru kif ukoll id-Deputat Prim Ministru u l-Ministru għall-Finanzi qablu li dan assolutament mhux il-każ għaliex dan il-budget laqat kważi kull sezzjoni tas-soċjetà. Dort l-estimates kollha rġajt u ma sibt imkien illi jien bħala Prim Ministru jew il-Ministri ħan jieħdu xi 500 euro żieda fil-ġimgħa. Dakinhar kienet illi jagħtu ftit il-ħadd ieħor jieħdu ħafna għalihom. Aħna ma ħadniex żidiet ta' 500 euro fil-ġimgħa.